Tistaqsix lili, dan kien il-messaġġ ewlieni tad-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech meta mistoqsi dwar id-dettalji tal-iskandlu PagiPN li permezz tiegħu kienu tieħorġu voices followeds biex jitħallsu uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista. Jiena jekk ħad tipprova saqsini fuq affarijiet li huma marbutin ma' din ir-relazzjoni kummerċjali, Stefan, jiena dal-affarijiet ma nafhomx, jiena m'iniex involut. Però għal Claudio Grech kellna mistoqsija ċara ħafna. Jekk jaqbilx mal-mod kif Simon Busuttil għażel li jitlob il-pagi uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista mingħand negozjanti. Biex eventwalment sar magħruf li kienu qed jinħarġu voices followeds bħala parti minn dawn id-donazzjonijiet, il-Partit Nazzjonalista jrid isejjaħ relazzjoni kummerċjali. Relazzjoni kummerċjali li rriżulta li mi kummerċjali xejn u Claudio Grech ma jridx min jistaqsih dwar dawn ir-reklami. Jien nerġa' ngħidlek Stefan fuq l-arranġamenti tar-reklamar jew mhux reklamar li sar bejn iż-żewġ kumpaniji, jien ma nista' ngħidlek xejn aktar. Bekk Claudio Grech ingħaqad mal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco, l-eks Ministru Chris Said u t-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone li l-kol qalu li ma kienu jafu xejn dwar l-arranġamenti li kien hemm. Arranġamenti li lanqas minn ħoloqhom il-kap innifsu ma jrid jitkellem dwarhom. Dr. Busuttil, għalfejn qed tibża mill-min? Xi problema għandek? Għandi kopja dokumentali. Tridu? Problema għandek? Tridu dokument? Kellek ċans tiċċekkja Dr. Busuttil x'tawk ta' DB Group qabel 2016? Ħatejt Dr. Busuttil x'tawk ta' DB Group qabel 2016? Ħadd ippubblika l-invoices imma. Ħadd ippubblikhom Dr. Busuttil. L-invoices ħadd ippubblikhom. Sfida qudiemek, l-invoices ħadd ippubblikhom. Għax l-sfida tiġi waraj. Ħadd ippubblikhom Dr. Busuttil. Kienu uffiċjali tal-grupp DB li żvelaw li s-sena li għaddiet biss għadda 77,000 euro l-Partit Nazzjonalista u l-gazzetta kulħadd semmi ċifri li jlaħqu €9,000,000 fl-aħħar ftit snin. Il-proposta tal-25 niżlet tal-25,000 fuq insistenza tal-Partit Nazzjonalista. Ma ġiġx irrispettata f'dan il-każ. Naħseb jien ma nafx ta'. Inti x'taħseb? Fuq l-arranġament kummerċjali bejn il-DB Group jew kull kumpanija oħra u il-Media Link jien ma nista' ngħidlek xejn.